Bl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum it-18 ta' Ottubru il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Luqa Evanġelista. Huwa qaddejs Evanġelista li għandna dejn kbir miegħu aħna ħanisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Luqa twieled fl-ewwel seklu f'Antiochja minn ġenituri pagani, ikkonverta u ssieħeb mal-Apostlu San Pawl u kiteb Evanġelju mibni fuq il-predikazzjoni tiegħu. Kiteb ukoll il-ktieb tal-Atti tal-Apostli li fih ħallilna tarif fuq l-ewwel żmien tal-Knisja u fuq il-ġrajja tagħha tal-ewwel mawra ta' San Pawl f'Ruma. F'kapitli 27 u 28 tal-Atti tal-Apostli, San Luqa stess jgħid li kien sieħeb ma' San Pawl fin-nawfraġġju u ż-żjara tiegħu f'Malta u l-qaddis protettur tat-tobba u tal-artisti. Mela għandna dejma tal-qaddis dokkjament. L-ewwel netta x'ħallina f'rakkont sabiħ tal-Aġeb u x'hekk l-Evanġelju ta' Ġesu u x'hekk u anke l-Atti tal-Apostli. U t-tieni għax irrakkuntanna l-ġrajja tal-miġja ta' San Pawl hawnhekk fostna u kien parti minn dan il-vjaġġ u minn dan iż-żmien li Pawlu qatta fostna jew għalhekk nitolbu bl-interċessjoni tal-qaddejs San Luqa biex inmulej nissel f'qalbna mħabba kbira għall-kelma tiegħu. Ix-xewqa li nkunu nafuha, ix-xewqa li nifhmuha tajjeb u x-xewqa li ngħixuha fil-ħajja tagħna. Fiskiet nitolbu maħfra lil mulej għall ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Illum festa u għalhekk infaħħru l-Alla bil-qalb billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna George Marija u Lina Galja. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, Inta għażilt lil San Luqa biex bil-kelma u l-kidba ixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek għall-foqra. Ħares lil dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda u għamel il-ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, dema ħab aktar lid-dinja u ħallini u mar Tessalonika. Crescens mar il-Galazja, Titu id-Dalmazja. Luqa waħdu baqa' miegħi. Ħul Marku u ġibu miegħek għax hu jiswili ħafna għall-ministeru. Lil Tikkiku battu Efesu. Meta tiġi ġib li miegħek il-mantar li jien ħallejt fit-Troas għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba l-aktar il-parċmini. Alessandru l-Brunżar għamilli ħafna ħsara,
Il-mulej ħalsu skont ma għamel, oqgħod attent minnu int ukoll, għax huwa fixkel ħafna il-kliem tagħna. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini. Jalla ma jkunx magħdud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Il-kelma tal-mulej. Ħbibek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ħbibek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ħbibek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Huma jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek hi saltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ħbibek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ħbibek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sejt il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pup. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas rieq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu issliem lil din id-dar. U jekk fija ikun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u xorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom, fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies għidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna nqogħdu bil-qiegħda kif ġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jitlob minna xi ħaġa. U li kultant ngħid kemm ħadnija bis-serjetà aħna din. Isimgħu, itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Kemm minna eżisħuti fit-talb tagħna niftakru biex nitolbu ta' bilħaq għal vokazzjonijiet. Illum anke pajjiżna fejn fl-antik pajjiżna kien benniena ta' vokazzjonijiet, saċerdoti reliġjużi u missjonarji, u min jaf kemm missjonarji eżisħuti minn pajjiżna marru jwasslu lil Ġesu mal-erba' tirjaħat tad-dinja. Illum eżisħuti ma nistgħux ngħidu li hija l-istess is-sitwazzjoni tagħna. Tajjeb nistaqsu imma aħna kemm qegħdin neħduha bis-serjetà dil ħaġa. Jew Alla ħares qatt
l-attitudni hija ma tantx importana. Għandna bżonn neħduha bis-serjetà eżiskuti li nitolbu għal vokazzjonijiet, anke nagħmlu xi sagrifiċċju għal vokazzjonijiet għaliex it-talb flimkien mas-sagrifiċċju għandhom qawwa kbira quddiem Alla. Mhux għaliex il-mulej ma jsejjaħx ta' jiena ċert li l-mulej jisejjaħ. Però biex is-sejħa tal-mulej ta' afar tajba, l-ewwel nett l-arti tkun imħejjija iktar ma tonqos il-fidi u x'hekk f'pajjiżna u f'postijiet oħra, il-possibilità li s-sejħa tal-mulej ta' afar tajba, jiġifieri taqaf qalb li tkun imħejjija biex tilqaħħa, issir iktar diffiċli. U mhux biss hekk, iktar ma iċ-ċirkostanzi tal-ħajja joffru tfixkejl, ikun ukoll diffiċli għal min iwieġeb u x'hekk biex jibqa' jikber fis-sejħa tiegħu. U għalhekk iridu l-ewwel qed nitolbu għas-saċerdoti, għar-reliġjużi u għall-missjonarji tagħna biex hekk ma jaqtgħux qalbhom quddiem id-diffikultajiet tagħhom eżiskuti. U nitolbu wkoll biex dawk li l-mulej jsejħilhom iwieġbu għas-sejħa tiegħu ma jaqtgħux qalbhom eżiskuti. Kien hemm dik it-tradizzjoni fl-antik li kemm nixtieq minn qalbi nerġgħu nagħtuha l-ħajja li kull nhar ta' ħamis u x'hekk il-jum li jfakkarna li Ġesu fl-aħħar ċena kien il-ħamis tagħna l-ewwel nett l-akbar sagrament hija l-Ewkaristija. U għalhekk nhar ta' ħamis b'mod speċjali ngħidulu grazzi ta' dan is-sagrament. Infittxu forsi l-ħamis ukoll ninsibu xi ftit ħin iżjed ta' talb jista' jkun anke fil-Knisja nieħdu sehem fil-quddiesa u forsi hekk nitolbuh llum fil-knejjes fil-parroċċi tagħna ħafna minnhom għandna kappelli tal-Ewkaristija u x'hekk infittxu ftit talb fejn il-Ġesu ngħidulu grazzi. U t-tieni nitolbuh għas-saċerdoti u għall-vokazzjonijiet kull nhar ta' ħamis forsi anke ngħidu t-talba tar-Rużarju u x'hekk fid-djar tagħna fil-knejjes tagħna b'din l-intenzjoni mela għal vokazzjonijiet u għas-saċerdoti. Ejja għalhekk eżiskuti din it-talba li qalilna Ġesu jitolbu mela lil Sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema tal-ħsad tiegħu nagħmluha tagħna. Inħossu li jiena int huwa importanti għalija li nitolbu lil mulej u niftakru norbtuha b'mod speċjali mal-jum tal-ħamis għaliex u x'hekk kif jgħid il-Malti żomm l-ordni u l-ordni żomm tgħin lilek biex eżiskuti ma ninsewx. Tal-inqas kull nhar ta' ħamis niftakru u nitolbu skont din l-intenzjoni. U bil-wieqfa jogħġobkom. Aħna nroddu ħar lill-Alla għal xoġbu jsejjaħ għall-verità permezz tal-Evanġelju mħabbar lilna minn San Pawlu San Luqa, inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna aħna u ngħidu isma' mulej it-talba tagħna, isma' mulej it-talba tagħna. Għall-insara sabiex jagħmlu mill-istorja tas-salvazzjoni imxandra minn San Luqa storja tal-umanità nitolbu isma' mulej it-talba tagħna. Għal dawk li fit-tħabbrik tagħhom għal paċi isibu ruħhom bħal ħrief qalb lill-Pop sabiex jitqawwew bit-tama fejk nitolbu isma' mulej it-talba tagħna. Għat-tobba li tagħhom huwa il-Qaddis Protettur San Luqa sabiex bil-ħidma u l-istudji tagħhom iġibu l-qudiem is-saħħa tal-bniedem u jtaffu d-batija tal-mart nitolbu. Għalina sabiex il-ħobbs tal-Ewkaristija li ser naqsmu fl-imkien iżomna sħaħ fit-tagħlim tal-Apostli u fil-għaqda ta' bejnietna nitolbu. Fil-waqt li nsellmu lil ħutna li qed isegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra, hekk nitolbu bil-qalb għall-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli u nitolbu għal dawk kollha li bħalissa
għandhom bżonn tat-talb tagħna għal xi raġuni jew oħra, fiskiet noffru lil mulej it-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, inta għażilt lil San Pawl u battu jxandar l-Evanġelju tiegħek flimkien ma' San Luqa, imla d-dinja kollha bil-fidi li huma wasslu lil missirijietna biex hekk il-Knisja dejjem aktar tikber u tissaħħaħ bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li nħiedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej bis-saħħa tad-don imqazza tiegħek għatina li naqduk bi spiritu ħieles biex dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Luqa ikunu jiswew għal fejqan u l-glorja tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, Mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax int ridt lill-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmejn xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġeli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu intennu bla qiegħda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokron tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali illum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna George, Marija u Lina Galja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Luqa Evanġelista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretint kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għall-Ewkaristija għal dil ġurnata ġdida nqimu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qaddisna bl-ikel li tajtna mill-altar tiegħek u bih qawwina fil-fidi tal-Evanġelju imxandar minn San Luqa bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna tapni